Bejn is-sena 2000 u l-2010 49 persuna f'pajjiżna kienu maqtula. 28 vittma kienu rġiel u 21 kienu nisa. Fir-risposta parlamentari tal-Ministru Carmelo Mifsud Bonnici għal-mistoqsija tad-deputat laburista Helena Dalli kien żvelat kif 40 każ minnhom kienu solvuti. Dan ifisser li 9 każi għadhom mhux solvuti. Il-każ fl-2001 fejn raġel ta' 29 sena nqatel f'karozza bomba, fl-2002 meta mara ta' 79 sena nstabet maqtula ġobir Vojt u 3 snin wara raġel ta' 20 sena mis-Siġġiewi nstab maqtul b'diversi daqqiet ta' sikkina. Mhux solvuti wkoll il-każ tal-2007 meta Russa ta' 25 sena instabet maqtula f'Taslima u sena wara seħħ id-delitt ta' raġel ta' 50 sena illi nqatel f'Bar f'Birkirkara. Fl-istess sena raġel ta' 42 sena mix-Xewkija ttajjar minn karozza li kienet qed issegwih u raġel ta' 31 sena nqatel b'żewġ tiri ta' pistola fix-Xemxija. Żewġ każi aktar riċenti li ma kinux solvuti kienu d-delitt ta' ġuvni ta' 20 sena li nstab maqtul b'diversi msiemer sparati f'rasu fil-qawra u l-każ tan-negozjant ta' 51 sena li sparalu aggressur minn fuq mutur fil-Belt Valletta. Fis-snin 2000, 2003 u 2006 ma saru l-ebda delitti fil-Gżejjer Maltin. B'kollox matul l-investigazzjonijiet tal-Pulizija kienu akkużati 45 raġel u 2 nisa. Esperti li tkellmu magħna kkummentaw kif meta l-vittmi tal-omiċidji jkunu nisa ħafna drabi jkun każ ta' vjolenza domestika, filwaqt li meta l-vittma jkun raġel ħafna drabi raġuni tkun kawża tal-istil ta' ħajja tiegħu.